Aħna kellna diversi laqat ma' rappreżentanti tal-Ministeru fuq din il-white paper. Fejn edna l-inkwiet tagħna x'inhu fuq il-prezzijiet tal-kirjiet. Din ħaġa li qiegħda tolqot il-ħafna familji, qiegħda tolqot il-ħaddiema u qed jiġri u qed ikun hemm talbiet għal żidiet fil-pagi illi mhumiex marbutin mal-produttività. U il-concerns tagħna hu dejjem illi inti ma tistax iżid l-ispejjeż tal-operat mingħajr ma żżid il-produttività. Naf li għal ħafna nies din ma tantx iddoqq għal widnejhom għaliex inti jekk tkun qiegħed f'sitwazzjoni fejn qed jilgħulek l-ispejjeż tittara x'ħadd tagħmel biex tlaħħaq magħhom, però biex ikollna azjendi li huma sostenibbli u kompetittivi, il-pagi rridu jolgħu mhux minħabba fekk imma rridu jolgħu minħabba żidiet fil-produttività. Għandna sitwazzjoni fejn anke ħaddiema barranin li qed jiġu jaħdmu hawn meta jaraw relattivament mal-paga mbagħad kemm iridu jħallsu kera, qegħdin nitilfuhom ukoll jiġu jaħdmu hawn jagħmlu ftit xhur u jew jerġgħu jmorru lejn pajjiżhom jew jmorru jaħdmu f'pajjiż ieħor fl-Unjoni Ewropea pereżempju. U fi żmien fejn il-qatt nieżel madwar l-Unjoni Ewropea, daw il-ħaddiema aktar għandhom opportunità fejn jistgħu jmorru jaħdmu.